Din hija Claudia minn Milan. Palissa qiegħda taħdem minn flok sekretarja fuq il-liv tal-maternità. Marek huwa Pollak. Huwa qiegħed jagħmel eżerċizzju ta' programmar tal-kompjuter mifrux fuq tleġimat. Andrew beda jaħdem fuq sit tal-kostruzzjoni fir-Renju Unit bosta xhur ilu wara perjodu twil bla xogħol. Dawn it-tliet Ewropej għandhom xi ħaġa komuni bejniethom. Huma ħaddiema temporanji permezz ta' aġenzija. Illum il-ġurnata miljuni ta' Ewropej qegħdin jaħdmu f'din il-forma flessibbli ta' xogħol. Claudia, Marek u Andrew ukoll għandhom xi ħaġa komuni bejniethom. Jistgħu jintalbu jaħdmu ta' kundizzjonijiet inqas favorevoli kieku kienu impjegati direttament mill-kumpaniji biex jagħmlu l-istess xogħol? It-tweġiba hija le. Liġi Ewropea li tħares lil ħaddiema temporanji permezz ta' aġenzija tintitolhom bħala regola ġenerali għal trattament ugwali. Hija tagħtihom l-istess drittijiet u kundizzjonijiet tax-xogħol bħall-kontrapartijiet tagħhom impjegati direttament mill-kumpaniji. Dan japplika għall-paga għal tul tal-ħin tax-xogħol għall-breaks għall-perjodi ta' mistrieħ għall-btajjel u għall-miżuri kontra diskriminazzjoni. Il-ħaddiema permezz ta' aġenzija għandhom l-istess ħtiġijiet bħall-kwalunkwe ħaddiema oħrajn, għalhekk huma għandhom ikollhom aċċess għal kwalunkwe faċilitajiet kollettivi bħall-kantins, faċilitajiet ta' kura ta' tfal u servizzi ta' trasport fuq livell ugwali għall-kollegi tagħhom. L-aċċess tagħhom għat-taħriġ għandu jittejjeb ukoll. Il-ħaddiema temporanji permezz ta' aġenzija għandhom jingħataw opportunità biex isibu impjieg permanenti wkoll. Għalhekk huma għandhom jiġu informati dwar kwalunkwe post tax-xogħol battal fil-kumpanija jew fl-organizzazzjoni fejn ikunu jaħdmu. Xi pajjiżi huma r-reprezentanti ta' dawk li jħaddmu u tal-ħaddiema li jinnegozjaw il-kundizzjonijiet tax-xogħol u tal-impjieg tal-ħaddiema permezz ta' aġenzija. Iżda għandha dejjem tiġi żgurata protezzjoni ġenerali. Ovvjament, kull pajjiż tal-UE għandu r-regolamenti tiegħu. Dak li tagħmel il-liġi tal-UE huwa li tiffissa drittijiet komuni li għandhom jiġu applikati b'mod wiesa'. Protezzjoni aħjar għall-ħaddiema permezz ta' aġenzija, aktar flessibilità għall-kumpaniji.